Ekonomisti ewlenin f'pajjiżna jgħidu li s-sitwazzjoni ta' gvern instabbli qed tipperikola l-istat ekonomiku b'eluf ta' impjiegi jistgħu jitpoġġew f'riskju. Jinsistu li kriżi politika f'Malta li kienet ukoll irrappurtata fil-mezzi tax-xandir barranin qed ixxekkel ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Alfred Mifsud jgħid li l-argument tal-Prim Ministru li ma jsejjax vot ta' fiduċja fil-Parlament minħabba l-effetti li jista' jkollu fuq l-ekonomija ma jagħmilx sens. Li ma naqbilx huwa li it-ħaddim tad-demokrazija huwa xi ħaġa inċertezza u li tgerex l-investiment. It-ħaddim tad-demokrazija huwa xi ħaġa li toffri stabilità u tiġbed l-investiment. L-istess ħsieb tal-ekonomista Lino Briguglio li jsostni li l-inċertezza politika qed tostakola l-investiment u tpoġġi l-impjiegi f'periklu. U jien qed nistenna li jekk ma jkunx hawn passi serji biex dina l-inċertezza titnaqqas, ikonna impatt kif ġaqal Karmenu fuq l-investiment illa li x'min ħajinvesti jrid ikollu ċertu ċertezza fuq l-impjiegi anke fuq il-konsum. L-ekonomisti jgħidu li l-unika soluzzjoni biex pajjiżna jerġa' jagkwista l-istabilità meħtieġa f'dan il-mument kritiku huwa li jmur għal elezzjoni bikrija. Alfred Mifsud jgħid li jekk ikollha seħħ din l-elezzjoni il-pajjiż jaqaf għal sitt ġimgħat kif għamel f'elezzjonijiet passati, iżda wara il-kummerċ ikompli b'ritmu normali. Jekk għandna problema llum flat politiku u demokratiku, s-soluzzjoni il-poplu jrid itiha. Jekk il-Parlament, il-Gvern m'għandux il-maġġoranza ġimgħa d-dieħla, l-speaker qal mhux dil-ġimgħa l-ġimgħa d-dieħla. Ma nagħmlux xi kbira minna di ġifieri jumejla u jumejla mhux se tagħmel differenza. Però l-ġimgħa d-dieħla il-poplu rid ikun jaf jekk il-Gvern għandux maġġoranza jew le fil-Parlament. Lino Briguglio jgħid li taqbel jew ma taqbilx ma kif żviluppat is-sitwazzjoni biex pajjiżna jikseb l-istabilità tiegħu jeħtieġ li jitkellem il-poplu f'elezzjoni. Franco m'għandux raġun, Gonzi m'għandux raġun, il-Prim Ministru. Franco għandu raġun, il-Prim Ministru għandu raġun. Issa, ir-realtà hi illi il-Gvern tela fil-maġġoranza, illa li Franco għaddikjara mhux ħed sapportjah. Allura jiena naħseb li triq li hemm miftuħa l-unika waħda, ma rridux li hemm iżjed minn da li ssir relazzjoni. Għalis ma xax ikollok gvern u naħseb laqqas issa il-Prim Ministru ma jkunx irid, illi ma xax ikollok gvern illi m'għandux il-maġġoranza fil-Parlament tappoġġjah. Ifri ma narax triq oħra bir-realtajiet kif ġew illum, anke jekk Franco m'għandux raġun u anke jekk għandu raġun. Xorta triq issa hija li tkun